B'daqqa ta' pinna fl-Istitut Kattoliku ġie ffirmat ftehim ta' 108,000 euro fuq 3 snin bejn il-Ministeru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, il-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal u l-Moviment Ta Kana. Dan il-Moviment ilu jagħti servizzi mill-1952 u huwa msejjes fuq il-ħidma tal-voluntiera li bejniethom jagħtu aktar minn 10,000 siegħa fis-sena. Din is-sena biss ingħatat għajnuna lil madwar 1,000 koppja, familja u individwi. Id-direttur tal-Moviment Ta Kana, Fad Charles Attard, spjega għaliex il-ftehim iffirmat mal-Gvern huwa kruċjali biex kull min ikollu bżonn jibqa' jsib l-għajnuna li tmur lil hinn mill-korsijiet li jsiru għall-koppji bit-tħejja għal żwieġ nisrani. Għandna wieħed mill-grupp importanti ħafna għal grupp dak li ngħidu aħna Natural Family Planning. Dan huwa grupp ta' teachers żgħar li jgħinu biex il-familji jippjanaw b'mod naturali il-familja tagħhom. Il-Moviment Ta Kana joffri wkoll servizzi ta' counseling għajnuna lil koppji bi problemi ta' fertilità u servizzi ta' terapija għall-individwi. F'kull parroċċja kważi hemm dak li ngħidu aħna l-Kummissjoni Parrokjali Familja. L-iskop tagħha huwa li tgħin u anke torganizza attivitajiet bris il-familja. Il-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, il-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal, FALZON, saħaq fuq il-bżonn tal-professjonisti bris titjib fis-soċjetà. Hawnhekk fil-każ ta' Kana kien hemm irregolarità biex ngħidlek jew anomalija li solvejniha billi bdilna l-liġi tal-counseling u anke ma tal-aħħar snin introduċejna biex ngħidlek professjoni ġdida, separata dik li hija tal-psikoterapija. L-isfidi jikbru, l-isfidi jinbidlu, aħna rridu nikbru u rridu wkoll nibidlu biex nilqgħu dawk l-isfidi soċjali.